fl-ewwel kwart ta' din is-sena bejjan nhar u Marzu l-ekonomija Maltija kibret b7.6% b'żidiet sostanzjali fil-konsum privat, fl-investiment u anke fl-esportazzjoni netta. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. F'dan il-perjodu ta' sfidi internazzjonali fostom il-gwerra fl-Ukrajna u l-pandemija, il-ġid nazzjonali laħaq kważi 3 biljun u 800 miljun euro. Din tfisser żieda ta' kważi 367 miljun euro jew kważi 11% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Din l-istatistika tal-NSO turi kif il-ġid nazzjonali f'dawn l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena jisboq dak ta' bejn Jannar u Marzu tal-2019 sena qabel faqqet il-pandemija. Bejn l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena u l-ewwel 3 xhur tal-2019 kien hemm żieda ta' aktar minn 9 biljun euro. Din l-istatistika uffiċjali tal-ewwel kwart tas-sena turi kif l-ekonomija Maltija komplet tikber u turi sinjali b'saħħithom ta' irkupru mill-pandemija. Intant f'reazzjoni għal figuri li juru li fl-ewwel kwart tas-sena l-ekonomija Maltija kibret darba u nofs iżjed miż-żona tal-ewro, il-Prim Ministru Robert Abela rimarka fuq Twitter li l-Gvern se jkompli isostni r-reżiljenza tal-ekonomija u jibni prosperità ġdida.